Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Insellem lilkom u nsellem il-dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. 14 ta' Awwissu. Imma llum il-Knisja tfakkarna f'għaddejs ta' żminijietna, sta ngħidu kelmtejn fuqu. San Massimiliano Marija Kolbe, presbiteru, assis u martri. Għalhekk ilbisna l-aħmar. Ħoti biex inkunu denji jistħoqilna niċċelebraw l-Ewkaristija propru anke wkoll fil-Vġili tas-solennità tal-Assunta għada, ejjew nitolbu l-Mulej jaħfrilna u jagħtina l-indiema tan-nuqqasijiet minn tagħna. Inti triq li twassalna għalant Alla il-Missier Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid etern Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla,
Int mlejt bil-ħeġġa għall-erwieħ u bl-imħabba għall-proxmu lil San Massimilianu Marija Kolbe, Assis u Martri. U devot kbir tal-Verġini Blateba Marija. Għatina fil-ħnina tiegħek għat-talb tiegħu li naħdmu bla qiegħda għall-glorja tiegħek u naħdmu lil ħutna u naqdu lil ħutna l-bnedmin biex imqarsa l-mewt insiru nixbħu lill-ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ser noffri din il-quddisa għall-erwieħ tal-familji Grima u Portelli. Għarim il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dak iż-żmien il-mulej għajat fid-dnejja bleħen qawwi qal: Ersqu intom li se tikkastigaw il-belt, kull wieħed minnkom bl-armi qerrieda f'idu. U wara jersqu sitt irġiel min-naħa tal-bieb ta' fuq li ħares lejn it-tramuntana, kull wieħed minnhom bl-armi f'idu biex ifarrak. F'nofshom kien hemm raġel ieħor liebes l-għażel u kellu fuq ġenbu il-meħtieġ għall-kidba. Dawn l-irġiel marru għadu ħdejn l-altar tal-bronz. Il-glorja ta' Alla ta' Iżrael intrefet il-fuq mill-kerubini għax kienet fuqhom u marret fid-daħla tat-tempju. Imbagħad il-mulej sejjaħ lir-raġel liebes l-għażel li kellu il-meħtieġ għall-kidba fuq ġenbu u qallu: Għaddi minn nofs il-belt, minn nofs Ġerusalem u għamel il-marka taw fuq ġbien dawk li ssibhom jitniedu u jitbikkew minħabba qżiżijiet kollha li jsiru fija. U lill-oħrajn smajtu jgħidilhom: Għaddu warajh minn nofs il-belt u sawtu, tħossu għal ħadd u taħfruha lil ħadd, xjuħ, żgħażagħ, xebbiet, tfal, nisa, oqtluhom sal-aħħar wieħed, imma tersqu lejn ħadd minn dawk li għandhom il-marka fuq ġbinhom. Ibdew mis-santwarju tiegħi u qalilhom: Ipprofanew it-tempju, imlew il-btieħi tiegħi bil-maqtulin, oħorġu, u huma ħarġu u bdew joqtlu fil-belt. Imbagħad il-glorja tal-mulej telqet mid-daħla tat-tempju u qagħdet fuq il-kerubini, u l-kerubini fetħu ġwen ħajjhom, ħarġu u ntrefgħu mill-art quddiem għajnejja bir-roti ma' ġenbhom. Imbagħad waqfu ħdejn it-tempju tal-mulej fid-daħla tal-bieb li jagħti għall-vant bil-glorja ta' Alla ta' Iżrael fuqhom min-naħa ta' fuq. Dawn kienu l-istess ħlejja ħajjin li kont rajt taħt Alla ta' Iżrael taħt ix-xmara Kebar, warraft li kienu kerubini. Kull waħda mill-ħlejqa ħajjin kellha 4 uċuħ u 4 ġwenħajn, b'sura ta' id ta' bniedem taħt ġwenħajhom, u minn suret wiċċhom kienu l-istess uċuħ li kont rajt ħdejn ix-xmara Kebar. Kull waħda minnhom kienet mixja il qudiem. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien: Ola mismewwiet u seb il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej, ikun isem il-mulej imbirek minn issa u għal dejjem. Ola mismewwiet u seb il-mulej. Min tluħ ix-xemx san-nużula ikun infaħħar isem il-mulej, oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola mismewwiet u sebħu, ola mismewwiet u seb il-mulej. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares tisfel lejn ismewwiet u lejn l-art, ola mismewwiet u seb il-mulej. Inqumu l-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, jekk ħuk jaqa' f'xi dnub, mur sibu waħdu u widbu. Jekk jisma' minnek tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħumijek wieħed jew tnejn oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew tlieta. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', mur qejt lill-Knisja u jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Ngħidilkom ukoll li tnejn minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa missieri li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Għax fejn hemm tnejn jew tlieta ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofshom. Il-kelma tal-mulej kemm sabiħa u kemm tagħmlilna kuraġġ f'din l-aħħar sentenza. Dan Ġesu ħuti qed jitkellem ta' Ġesu, fejn hemm tnejn, il-minimum tnejn jew iktar, miġbura f'ismi, qegħdin jitolbu, qegħdin jagħmlu xi ħaġa tajqa qdisa, miġburin hekk bil-ġabra bil-kalma. Jien qiegħed f'nofshom. Nemmnu għadejn ħuti. Jien qiegħed f'nofshom. Kemm hija qawwija u kemm hija sabiħa. Din is-sentenza ta' Ġesu. Ġifieri anke l-familja, raġel u mara u tfal, anzi miġburin jgħidu ftit talb, Ġesu qiegħed magħna. Ġesu qiegħed fostna. U fejn hemm Ġesu, anki jekk jinqala l-inkwiet fil-familji kif jinqala żgur għax aħna qegħdin fid-dinja, imma la inti temmen li miegħek għandek il-Ġesu u ħdejk it-toqol il-problema tara u s-solvija mod ieħor. Mod aktar preċiż. Mod f'postu, mhux imgervex, għaliex għax hemm Ġesu. Hemm Ġesu. Full stop. Xi ħaġa fuq il-qaddis tal-lum issa. Patri mill-Polonja, Massimiliano Kolbe, mbagħad daħħar l-isem għax kien devot kbir tal-Madonna. Massimiliano Marija Kolbe, Patri Franġiskan. Ninsabu fl-aħħar gwerra. L-aħħar gwerra kienet bejn id-39 u 1939 u xek. Meta Hitler l-ewwel ħaġa li jagħmel invada lil Polonja san il-bidu Jannar tan-1945. Kienu snin ta' tkexkix, snin ta' terrur, snin illi mhux faċli li tiddeskrivihom. L-atroċitajiet, id-dbatijiet, il-moħqrija, il-qtil li għaddet minnu d-dinja matul dawk iż-żminijiet. Qtil li l-kull min kienu jiġġudikaw jgħidu li huwa invalidu u inkapaċitat, oqtlu. Qtil għax il-poplu ludi oqtlu. Qtil il-gassjaħ l-qassisin, il-patrijiet, is-sifijiet, sorijiet, għax insara. Snin ta' terru, ta' tkexkix. Kien hemm storja. Anna Patri kien devot kbir tal-Madonna, tal-Immakulata. Mar il-Ġappun, waqqaf milizja
kien jippubblika dwar il-Madonna ir-ritorna pajjiżu l-Polonja, u hemmhekk inqabad għax patri, għax Assis, inqabad priġunier fil-kamp tal-konċentrament Auschwitz, jemmux li darbet hemm, titkexkex ta' imma titwerwer. U darba fost l-oħrajn, ħarab priġunier, ħarab. Dabbar rasu, għamil sewa, x'waħda din. U l-kastik kien jekk jaħrab wieħed, iridu jpattuha floku 10. Jiġi s-surġent jew il-kaporali u minnu jgħod 10 għal-mewt minn flok għax ħarab wieħed. U hekk ġara. L-istorja verissima verissima. Ħarab wieħed ġie għajja 10 għal-mewt, imxu. Waqt li kienu sejrin, wieħed beda jibki u jgħajjat. Mela minix ħanara aktar l-mara, minix ħanara aktar it-tfal tiegħi, jien innoċenti, eccetera. U dan il-patri li kienu kol fil-kamp tal-konċentrament hemmhekk, priġunier, beda jgħajjat u qal jien patri xieħ, jien waħdi, noffri, mhix ċajka ta' li jinnifsi minn floku. Immur jien għal-mewt. U bidluħ. Dak il-priġunier irritorna mal-priġunieri, imbagħad salva. Il-patri mar mad-disa l-oħra. Niżluhom taħt l-art, bunker, kollox hemm għadu. Qafluhom ġo gaġġa kbira tal-ħadejt, hemm għada gaġġa kbira. 10 min-nies, 10 irġiel ġo fija. U ħallewhom imutu irqieq bil-ġuħ. Immaġina ftit. X'disperazzjoni. U tjejdu fl-istorja li meta kien jiġri xi ħaġa hekk, dawk il-priġunieri imsiken kienu jaqbadhom disperazzjoni u jibdew jitkellmu ħażin u jisħtu. Jgħidu din id-darba, din il-kwalità ta' diskors saħta ma nstemax grazzi għal patri. U mietu wieħed wara l-ieħor bil-ġuħ. Lejliet illum l-14 ta' Wissu tas-sena 1941, kemm baqgħu ħaj il-patri, kemm immaġina ħaj. U daħal wieħed jew waħda kellha l-insulina f'idejja, l-abra tal-velenu, tagħtu l-abra tal-velenu u qatlitu. Lejliet Santa Marija 14 ta' Wissu 1941. Naturalment qabdu il-katavri tagħhom mhux huma taf il-priġunieri l-oħrajn u xaħtuhom fil-fran tan-nar għadhom hemm. U dan il-patri hu Telesies Massimiliano Kolbe, imbagħad il-Papa sieħbu il-Pollak liħor il-Qaddis bħalu Ġvanni Pawlu II, fetaħ l-istudju tal-kawża tiegħu, iddedika ħajtu minn flak ħadd ieħor martri, mexa l-proċess kif suppost tal-beatifikazzjoni u tas-santifikazzjoni tal-Qdusija u ddikjaraħ qaddis tal-Knisja. Imma ħu tistaġeb ta' bniedem tant devot tal-Madonna,
tant xerret imħabba fuq Marija, mod speċjali il-konċepiment immakulat li kellu imut propju lejlet is-solennità tal-Assuntada 15 ta' Wissu. Kombinazzjoni f'dawn l-affarijiet ma jiġri xejn kombinazzjoni ħutita, xejn kombinazzjoni. U l-Knisja qiegħda tfakrilna f'dan il-qaddis. Ejjew nirringrazzjaw lis-Sinjur Alla għal dawn in-nies ta' xhieda. Nirringrazzjaw is-Sinjur Alla għal Marija li għada sejrin nifirħu magħha. Niftakru wkoll li anke l-Gżejjer minn tagħna bħallum daħal il-famuż konvoj ta' Santa Marija l-Ohio imtaqqab bil-bala l-Ġermaniżi mejjum minn żewġ vapuri oħra għax ma setax jidħol fil-port bl-ikel, bil-qamħ. Konna sanċidu lejlet illum 14 ta' Wissu kombinazzjoni leħu til-eżiż. Ejjew dawn l-affarijiet dell-istorja marbuta mal-ġrajiet reliġjużi tagħna ma ninsewhomx. U ngħadduhom lill-uliedna u lill-uljet uliedna. Qegħdin nittraskuraw wisq b'għafsa ta' qalb ngħidu ir-reliġjon, dak li huwa qaddis, dak li jressaqna lejn Alla u lejn Ommu Marija. Ejjew nitolbuh l San Massimiljanu biex kieku kellu tant imħabba u devozzjoni sinċira, ġenwina, qawwija lejn Marija, anki aħna bħalu nersqu lejn Marija il-bieb tas-sema tagħna. Inqumu bil-wifqa. Ejjew nresqu dawn it-talbit tagħna lil Mulej flimkien ma' Ommu Marija għall-Knisja biex taraf Marija il-port tas-salvazzjoni nitolbu. Għal kull min bħalissa qiegħed ibati qed iġarrab il-mart biex jaraf iġor dan kollu ma' Kristu nitolbu. Għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju u għall-erwieħ tal-Purgatorju biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dawn it-talbit Mulej nresquhomlok permezz ta' ommok u Ommna Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tafu ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek Mulej id-doni tagħna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex fuq l-eżempju ta' San Massimiljanu Marija Kolbe nitalmu nofrulek il-ħajja tagħna bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nitżuħħajr il-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew Mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġil għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħaj. Għaliex San Massimiljanu Marija Kolbe ħal martirju għall-istqarrija ta' ismi biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġel. Meta juru l-qawwa tagħha f'sewwa sew fejn hemm id-dajjef
ويصحح المنو nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixita għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwa tis-sema nfaħruk u ntennulek bla qeda għaddejs. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati bħal ħobs. Radlek il-ħaj qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħħa l-kalċi reġa' raddi l-ħaj tali dixxipli qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddija tiegħek tal-familji Grima u Portelli. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Massimiljanu Marija Kolbe u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. ħobżna ta' kuljum għatina llum. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla.
danu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi id-dnub tad-dinja u tagħna ħen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bil-ġisem u d-dem tiegħek, għamel li nitkebsu b'dak in-nar ta' mħabba li minn din il-mejda qaddisa ħeġġeġ lil San Massimiliano Marija Kolbe int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Qabel ninfirdu ejjew insellmu lil Marija. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija mtella s-sema bir-roħ u l-ġisem, itlob infakkarkom li l-lejla fit-8 jkun hawn il-velja, it-talb imħeġġeġ bħala preparazzjoni għas-sollennità ta' għada. Marru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.